jien ir-riżultat ta' kull ma ġara fuqi. Jiġifieri m'hemmx tajjeb u ħażin. Konna nagħmel ħafna affarijiet, kont impenġi dwejjed eżempju. Missieri kien teacher tal-arti. L-arti minn hemm ġejja, fimt? Bar mifquh nies u kien hemm intom qed iddoqqu. Dik id-diska mhux għandha xi ħaġa tal-Magics. Punt minnhom tajt anti għat-tentazzjoni. Fit-2013 fuq il-pulizija sabuli xi affarijiet fuqi. Isma' terġa' tmur fuq il-park issa jew se tagħmel. Qabel aħna konna rridu nippreparaw kollox aħna. U poġġi hawn! U issa x'ħamel fejn ħandaħħal bajru. Mela llum għandi l-ġotam tal-Scream Daisy qabel ma nibdew miegħu nixtieq nirringrazzja lill-kumpaniji li jgħinu dan il-proġett biex ikompli seħ biex naslu għandkom. Daw il-kumpaniji li huma ta' sosten magħna huma l-Alberta, grazzi l-ISS, grazzi il-Pat Artisanal, il-Browns, il-Baypol, il-bibtana tal-Melita, Wellbees.mt, kif ukoll e-cabs u business labs minn fejn aħna noperaw u nfakkarkom biex iżuru il-paġa tal-YouTube tal-Kazin u tafsu subscribe għax inwedkom li se nkomplu nwaslulkom l-iżjed dibattiti importanti u eċitanti ta' Malta. Patreon.com/ġormalija jekk tixtiequ tkunu parti mill-komunità illi hija sinsla ta' dan il-proġett u anzi ħanieħu l-opportunità biex nirringrazzja il-Patreons illi kienu magħna sa mill-bidu, komunità li dejjem kibret, komunità illi dejjem kienet l-ispirtu ta' dan il-proġett. Nħossuna ħafna responsabbli lejkom nittama illi qed nagħmlu xogħol denju tas-support tagħkom. Grazzi ħafna ħan nibdew issa jien u Ġotam. Ġotam tal-Scream Daisy isra. Right win. X'għandna ġod. Jiena tajjeb il-beħta raħad gost li eġajt rajtek wara ħafna snin. Reċentament rajni fuq il-palk tal-final tal-Eurovision. Bħala guest. Bħala bestieden. Eżatt. Mal-band. Mal-band. Ħad iħolna għaraf dik l-esperienza biex narax kontu il. Żgur. 13, 14 l-aħħar li daqqejna fit-2012 Diċembru. Teach. Aw, naf, bl-ammenta xi ċikkjajt il-bira, mhux għax naf. Ġifri għamilt naqqa riċerka. Ġiex sekond. Però li tqajt mal-bib il-bira għol. Mela, tqajt mal-band. Għax fitħejja, jew insertat. Ngħidu il-tqajna bħala diskussjoni għal strateġija. Ma nafx eżatt, ngħidu tqajna. Għal-ġejjeni ta' Scream Daisy. Tqajna għal-passat, għal-ġejjini, għal-futur, kollox ekku. Isma, għal-min forsi m'għandux l-età tiegħek sewwa. Fakkarna naqa, l-Scream Daisy minn huma. Bħala nies jew bħala band. Le, minn kontu, għalfejn kontu relevanti għal. Mela. Aħna kien hemm ħafna nies l-aħħar li konna ġifieri kien hemm Gary u Lincoln u Jeremy nista' ngħidu kitarrist u Timmy. Aħna konna il-band li ktibna u daqqejna, skużawni, Room 7. U kienet ejja ngħidu skont xejdu n-nies għax jiena li hija diska right, mhux il-favorita tiegħi, imma kienet l-spearhead ta' ġenerazzjoni mużikali Maltija. Iġveri li bis-saħħa tagħha nfetħu xi bibien u kien hemm il-mużika fuq ir-radio Maltija u għamilna qisu kien hemm wave ta' bands, kien hemm iktar mhux aħna biss ta' ġifieri, kien hemm Scar, kien hemm Corkscrew, kien hemm moviment. Però intom idna fejn ngħidu għall-adolescenza tiegħi. Kien hemm punt partikolari, moment, fejn dħalt ġobar. U kien hemm intom qed iddoqqu. Ma ma kontx naf, kont nisma' Scream Daisy li mmuraw il-kelma. U bar mifquh nies, inti qed kantem ġgant, u kulħadd jaf dil-qaħba diska. Fil-fatt naħseb dik id-diska mhux għandha xi ħaġa tal-Magics, ġifieri, għax bażikament jiena kont inkanta biċċa So Don't You, bub il-mikrofon u kulħadd inkanta ħili lura. Jiġifieri naħseb li kienet insertat qiegħda fil-mument fejn kien hemm il-bżonn ta' xi ħaġa. U kienet id-diska propju tagħna. Għalhekk taħseb li kienet daqshekk popolari? Le, ifhimni diska tajba, I'm proud of it ta' ħafna. Imma kultant taf inti kif ikun the right thing at the right moment at the right place.
naħseb li insertat kienet dik. Imma x'taħseb li inti kont, jew intom kontu sensittivi biżejjed li tarfu l-moment? Ma naħsibx li kienet miktuba għal-moment, jien naħseb li kienet miktuba aħna konna d-din mill-vjaġġ tagħna, ġifieri il-vjaġġ tagħna kien konna band rock, mbagħad transformajna ruħna f'rock pop u wieħed ġej minn ċertu u ġiet fimt il-kull minnu tal-ħaġa. U nsertat ta' finti kultant l-univers isu jellajn jaruħu waħdu kombinazzjoni jkun hemm dik il-focal point tal-univers. Kollha qegħdin hemm. Isma' biex nisifmu dwar xi qed nitkellmu. Diska. Ma tiġi tira silta u nanti. Biċċaw. Hija zeħma. DXO, don't you tell me now you wanna go to heaven. Dik biżbiżejt. Sewa. Issa l-ewwel ħaġa dal-għodu ċekk jgħid fuq il-YouTube għandha 108,000 views fuq stampa u diska. Tiba m'għandix video di. M'għandix, għatma, darba konna se nagħmlu video, ma r-riżultat tant kien medjokri u tant kien miskin li deċidejna dak il-video ma jeżistix. Kien għadhom da xejluna l-affarijiet ta' dak bħala video. Però xorta rnexxilkom tiksbu popolarità enormi, speċa l-fat li inti tmur fuq il-YouTube u diska Maltija jkollha 108,000 views minar biss ma jkollha video, hemm stampa tal-album. L-album, In Case of Emergency. U s-silta, għanna l-lyrics ta' ma tfajtu. Dak intom tfajtu għa? Nista' jkun. Xed Luke Spiteri. Le, mux aħna, ma nafx minnu. Tajjeb. Nsalu għalik, Luke. Stajt tfalli għas il-lyrics. Thank you, Luke, but l-lyrics, please. Il-song inti ktibta? Kollettiv, il-klim jiena. Il-mużika, Linkin jiena, kif taħdem il-band ġen normalment aħna naħdmu xaħt tiġi bideja, jabdu ndoqqu tibda d-dur, un bat tiġi l-melodija, insomma. Imma fil-kas ta' Room 7, inti ktibt il-lirika bil-melodija tal-lirika? Eżatt. Ġviri inti ġejt il-garax bitjun. Aħna ġejt il-garax ħriġt minn bitjun, un bat il-klimin kitbu wara. Ok. U l-korus kien differenti, għax kommerċjoni kollet nitkellmu koll il-bira. U meta ġi l-producer għalinna d-diskat mu se nirrekordjaw, da skemmi kera. That's good, David fucking Vella. Lella, kem kien hello salvaġġ fl-istess ħin David Vella. Bin-notes, karta bin-notes, mela, di diska kena zewġ diski, u għada Just 17, hemm edha u koll fuq YouTube, u hemm Room 7. Għalinna Just 17, ok, naħseb li nistaw nirrekordjawa. Room 7 hemm għanna problema, ma nħsibx għax il-korus minni xet naraħ. Aħtmu da xej fuq il-korus, u għġew kelmuni. Kif għattu għax għaxa bħalik? Le, David, u li ju, fimt konstruttiva u l-ħagġa, u mux xaħat iġviri għet jipruva jgħidlek ismaħi, mullem. So, ħadnija challenge, u provajna nikbu korus jgħor. Il-lirika ġerment inti tiktiba? Normalment iva. Il-korus, anzi, silta kolla, inti għet indirizza l-ċaħat fija. Don't you tell me now? Tista toħda bħafna affarijiet ta' jiena l-lyrics tiegħi nħobb niktibhom b'tali mod li tista' toħu suġġett li trid. Ġifieri eżempju I Jesus. U waqra l-lyrics u jisom qed jitkellmu fuq Ġesu. U hija bantil minn kontettajt. Lilek innifsek? Naħseb hija. Imma ma niftakarx ħafna ġaxilu ta' ġifieri. Imma xi ħaġa li qisu qatt ma tiġik xejn tajjeb. U probabli konna wasalna fil-moment fej kienet it-taqbess għax dejjem nirrekordjaw jitlaq xaħat jiġi la xaħat ieħor fil-band, ġifieri probabli kienet qisha xbajtin. Jista' jkun li dawk huma l-lyrics ġifieri. Jew forsi minn abbanduna l-band, don't you tell me now you want to go to heaven. Imma l-korus ġi wara, Ġifieri dak il-korus mhux eżatt l-ewwel edit tal-klim. Għandek punt. X'inhu apart il-ritornell, kif tibda? Fakarni kif tibda? Għaniftakarien. Don't know how, but seems to me that nothing I ever touch turns gold. Make a wish, but I'm no Midas. Frustrazzjoni. Miss xeħal xeħ, mux ħatma jġi, eżatt, ġviri probabli konna għedin fl-istat tal-band ġbajna nibdlu nis.
dak it-tip l-aħħar ċansa x'ħataqbes qisu tifhem. Mela, qabel ma jitlu għal-frustrazzjoni u din l-analiżi, il-pata cribs metodu artiġjanali u ma l-cribs favoriti tiegħi minn misdu l-borza anke ċieħ ta' rosemary jifqaw għandhom il-hyoelic sunflower oil li jagħmluhom ħafna aħjar għas-saħħa. Ta' vera, m'għandekx idea, u mhux se jkollok għax ħanispiċċa. Pata, Italian quality, guaranteed. Room 7 f'daqqa waħda saret hit, sewa, kif qed ngħid, dira lija kienet perswas li kien hemm jiġri bands oħrajn li kienu forsi qed jagħmlu affarijiet simili u hekk, imma lija kienet dik id-diska li tisma' tiftaħ il-bej tismagħha, titfa' il-Capital tismagħha, tmur il-barijiet tismagħha u kelkom ġenwalament kien hemm tribunies madwarkom li tmur il-Beer Fest. Kulħadd irid jiġi jisma' id-diska biex jaqbes jola u jkanta magħha. Kif għextu dan il-moment ta' filli frustrata titlaq kulħadd u f'daqqa waħda kulħadd irid issa qaleb l-switch. Mela, imma isni qed nistenniet għal-moment issa ngħidilkom jiena huwa. Tifhem? Mhux hekk issa. Il-mikrofon. Ħanressa, issa ngħidilkom jien hu speċi li aħna ħadnija kemm jista' jkun down to earth ovvjament għax fimni. Being what it is Malta hemm limitu ta' kemm tista' tasal. Dejjem kont konxu. Fim, dik ħalaslu x'imkien hawn limitu. Hawnhekk, żgur. There's no, mhux bħal eżempju U2, there's no limit, xorta sabni il-limitu, ma qed tifhem with time. Imma Malta għandek il-border tagħna, fimt hemm step li għandek bżonn push kbira biex taqbżu, ġifieri diġà konna nafu li hemm fejn tista' tasal biss. Ġifieri dak il-moment ma gawdejtux inti? Żgur li gawdejt. Okay. Mela il-popolarità kif esperjenzajta? Li aħna jara s-sabiħ tiegħu hija li eżempju tkun miexi x'imkien u jiġi man, all right. Dik diska Room 7 il-mari, kantali biċċaw, jew bda jkantali ku, jew il-blar kemm ġejna narawkom kemm pjaċir, kemm ħadem. Dawk huma momenti sbieħ. Mbagħad ikun hemm il-moment fejn ma jkollokx aptit inti. Tkun qed tixtri xi ħaġa jiġi iva tieni x'assa nixtri. Imma dik parti minna u ġifieri tifhem it's part and parcel ta' dik il-ħaġa u anke wara li d-doq jiġu. Iffirmali kont niffirmaw fuq il-ħwejjeġ. L-isbaħ moment? L-isbaħ moment meta trajnija titla' l-1 fuq il-Bej, kienet 1 fuq il-Bej Radio. Bej Radio li kien jgħid li qatt mhu se jdoq diski Maltin, ma kienx idoq. U li ċemplinna u biex ndoqqa, fimt mhux jien mort intielu, li kienet sabiħa moment. Li ħassejt li. Ħassejtni wasa, jisni għamilt, ma minna xaħġa. Passiwar. Eżatt. U l-live? U live, live, konna ndoqqu. Kontidertu ħafna gost inti fil-live. Fiċċajta. U kena l-sponsors. U l-sponsors kienu. Alkohol. Jiffaċilitaw il-ġoja. Allora inti issib fejn jiġi l-sponsor jaħdem miegħek qed tifhem flok jaħdem kontrik u pjaċir iktar. Taġen. Il-pik tal-popolarità tagħkom x'taħseb li kienet? Mela. Jien naħseb li ħriġna l-album, konna ħriġna Lifesaver bħala tieni diska wkoll u kienet għamlet suċċess kbir u mbagħad erġajna minn t-tielet u mbagħad qisu beda għax hawn Malta kif għadna hawn limit kemm ħaddu mid-doq fl-istess biċċa. Però fil-pik konna ndoqqu 3 darbiet fil-ġimgħa bars differenti ġifieri. U kienet toġbok jew kien hemm punt fej forsi. Konna pjaċir ta'. Essaċ konna nidu pjaċir. Li ma konċ nidu pjaċir tiġiru għara l-flus. L-istoria ta' kull artist Malta. Għax aħna Malta, tifhem m'għandekx crew, m'għandekx accountant, m'għandekx managers u daw l-affarijiet, kważi kollox DIY titgħamel inti. Allora li toqgħod tgħidlu isma' bil-ħaq dakinhar aħna tista' importa tħallasni dawk l-affarijiet. Kadjanti. It drags you back down, tifhem mhix. U waqt li għaddejja din dan it-traġett ta' popolarità tagħhom, speċi fil-ħajja privata tiegħek x'kienet jiġri? Kont naħdem jienu. Fejn kont taħdem? Il-bank. Kont. Għalfejn tħaqta di? Għax meta ħarsu lejja tajtlhom kont naħdem il-bank ħadd ma kien jemminni, tinsix kelli xahar twil, mhux hekk, mhux bla xahar. U x'kont tagħmel il-bank? Jiġifieri kont niġi l-bank pereżempju tikkaxxi ċekk? Mela. Kaxxier, fejn kont l-branch?
Il-Marsa. Il-Marsa għan. Issa sar pet clinic kemmek fi konna Tal-kantoniera u tal-roundabout. Da, kemmek kontin. Sawa. Dak iż-żmien. U xogħol kien kif kont esperjenza ħexxol, tipo fil-li qiegħed. Fimtek. Tiswiċċjaw għax-xogħlu. Xorta kienu jiġi xaħti jarafni, inti mhux dak li tkanta iwa. Jietaw l-speċi li. Xena l-qot niknes, mux għawar, mux ximkiet il-taħdem, u speċi. Iba taħseb li l-aspettativa kienet li. U le, nis kienu jasbu li għana ma lamlu xejli fil-tuqqu. Ġifiri għaxġol moħ kollettiv u għali l-artist ma jgħamil xejli fil-tuqqu jkanta. Imma realtà. Ikun popolari daqskom. Għax inti l-popolarità fimt meġerja, imma hemm differenza kif għatlek bej pajis taħna u pajis kbir. Fimt, anke jek tiddaħħal il-royalties kollha li tiddaħħal qatt ma se tkun isek xaħat bħal ta' barra. Ma dik realtà li tbad issir ta' wara, fimt? U wara Room 7, ma' Room 7 kienu l-ewwel żewġ parti minn dawk l-ewwel żewġ songs li rekordjajt. Eżatt. Bombat li xtu album In Case of Emergency. L-istess kien maltajjeb ħafna, kien dak iż-żmien konna biħu CDs, ġifieri anke fil-winet tas-CDs. Naqa xettiċizmu daħħalna s-CD Malti għal-beħ, għax kien ikun hemm ma jkunu fil-kantoniera tal-Maltin, moħbinek. U peress li beda jbeħħilhom, ġibni il-qoddim, speċi. U bis-saħħat jgħu bdew ħirġin l-albums l-oħra wkoll. Kien hemm ħafna bands li kellhom l-albums li kienet xaġa tajba. Silti oħrajn li kienu marru tajjeb minn dak l-album? Hemm Lifesaver, hemm Wolf in a Sheepskin. Lifesaver dik ta' traffic, li tibda fi traffic. Tipo, frustrazzjoni. Dik miktuba in-nizla tal-Università hemm il-Kappara. Għax dak kont noqgħod San Pawl dak iż-żmien niżel hemm u dak id-dawl ma jrid jaqleb xejn. Da spjegaw għadha l-udjenza. L-imsena ktibta biex nifmu kemm ilha pjaga dik l-intersection. Mela, dik kienet jien ngħidlek 2001, 2002. Sewa. Hemmhekk. Dak iż-żmien kienet diġà pjaga kbira dik ir-roundabout. Qabel ma minna taħtu fuq u l-ġemba, diġà kienet hemmhekk. Il-lirika anka ta' dik ukoll hemmhekk qed titkellem fuq. Tista' titkellem fuq xi xtrejt. Imma inti tajt tipo trapped in this reality niftakar parti minna. Biex qed titkellem fuq ħafna affarijiet li juru nixtieq l-affarijiet huma differenti. Tipo waħda tajt li m'għandekx il-majda staċ. L-oħra tajt qiegħed fit-traffic kulħadd jidher paranoid xi ħaġa kienet. Skont jekk speċjalment tkun ġej mit-tnejn filgħodu, another Monday morning wara l-weekend. Allura tkun għadek daqsxejn ġej lura mill-weekend. Fint ukoll. Mill-ħolma li għal-weekend. Eżatt, għar-realtà li hija x-xogħol, sejra x-xogħol. Dan is-sens ta' li jisek maqbut f'din ir-realtà u din is-sens li jisma' immiss l-affarijiet u morru għal ma jmurx tajjeb. Allar tajjeb, Rosen. Di għed parti mill-persona artistika tijak, jew ġenwinament għamilt periodu f'ħajtek fej kont qed tħossok. Jien naħseb li parti mill kif kont naħseb dak iż-żmien, fimt? Jista' jkun ma kontx sibt il-sink, ma kont qiegħed qed engine tajdu aħna, fimt? Tkun qiegħed mhux qiegħed il-line mal-univers ma nafx. Ġifieri, imma dak iż-żmien kont inħoss li qisu dejjem kollox bil-maqlub, dejjem jiġri xi qisu kontrija. Barra l-mużika kont titkellimhom ma' xi ħadd dawn l-affarijiet? Żvuka hemm kont. Żvuka tajjeb, le? Tajjeb ħafna. Tajjeb ħafna fis-sens li għalina jaqblilna, għall-pubbliku jaqbillu. Le, ma mhux xi ħaġa li kont inħossni mhux qiegħed sew ta' ġifieri, tajjeb kont. Imma qisu ċertu ikollok ċertu ħsibijiet interni, kont sibt il-mod kif toħroġhom, fimt? Toħroġ minnhom. Melita Stella Voice. Telefonati ġewwa b'garanzija. U bat temi oħrajn li kont esplora x'kienu? Kemm li mħabba Nisa. Nisa. Kif l-istorja tiegħek man nisa? Komplikata u naħseb li bħal ta' kulħadd. Kont miżewweġ għamilt sena u l-finixibs kien miktuba l-mara, ġifieri dak it-tip, fimt? U għattila fuq ċattila tikteb il-lyrics ta' diska, naħseb fuq qed niktibhom jien. Reazzjoni tagħha x'kienet?
Ma nafx għandi xinsaqsik. Lessa Il-tema ċentral, bus saqsik minni xinu affarija minni. Il-tema ċentrali? Ta' wolf in a sheepskin xini? Le, li tkun ċaħat, imma fil-fat ċaħat tiħor. Jista' jkun qed ngħid għalija wkoll, ġifieri tinsix il-kliem kif inhu. Tħoss li stajt kont aħjar f'dawk il-ċirkostanzi? Asna ngħidlek għax kull ċirkostanza hija l-mument li qiegħu bihom. Tifhem asnaf. Fimt? Jaf dawk li jkunu l-momenti biex qiegħu s-sajm miegħek? Ma nafx, ma nafx. Ġviri mela, najdu il-frustrazzjoni tal-ħajja mondana u l-ura x-xol u l-band li ma tiġ taħdem, il-relazzjoni komplikata bejn nisa u l-irġiel instanzjata fil-relazzjoni tijak. Bejn nisa u jien. Imma naħseb li għamilt punt validu li speċta il-relazzjoni bejn mara u raġel hija probabli waħda mill-iżjed relazzjoni komplikati li jista' jkollok għax hemm ħafna saffi differenti li qed joperaw fl-istess ħin. Le, jiena naf ħaġa waħda, darba kont rajt ximkien fej jgħid. Il-mara u r-raġel mhux tajbin għal-flimkien, ħlief għal ħaġa waħda. Mhux taf x'inhi. Imma aħna nippruvaw noqogħdu l-ħin kollu flimkien. Għalhekk ikun hemm ħafna disgwit u ġlied. Fimt? Ġifieri inti taċċetta dik il-ħaġa, once li taċċetta dik il-ħaġa, il-ħajja tiegħek tmur għall-aħjar. Fimt? Għax ma tistax qatt mara tiġi taħseb bħalek u inti qatt ma tiġi taħseb bħala għax issa skill set differenti. Ma mhux komplementari l-mod kif taħseb mara u kif jaħseb raġel? Ma naħsibx neċessarjament. Għalik fl-esperjenza tiegħek huma konfliġġenti. Mhux il-ħin kollu, tifhem? Komplikata taf inti komplikata l-istorja, ġifieri mhux m'hemmx linja, ma tistax taqbad. Il-fatt qed nuħgos li jiena tinsaqsi l-mistoqsijiet u ma rġun wieġeb. Rule number 1 ma tisistix. M'hemmx rules, tifhem m'hemmx. Ise kważi played by ear il-ħin kollu tkun. Narajjien qed insix din l-opinjoni tiegħi. Le, ara li pereżempju jien u l-mara tiegħi naħsbu differenti huwa minnu. Il-mod kif naslu għal konklużjonijiet huwa differenti. Jiena naħseb naqra iktar loġiku u mhux neċessarjament prattiku. U għandha intuizzjoni ħafna ħjar minn tiegħi. Għax il-mara u raġel għandhom żewġ skill sets differenti. Kont l-istess, rajt ktib jien, fej jgħidlek li mur lura l-Neandertals. Mux biex jifiri, aħna bażikament aħna Neandertals bodda iktar moderna. Mela, il-mara x'kien ikun xogħla. Fil-kejf tieħu sib it-tfal u s-sajjer, meli għandha viżjoni kbira, però qasira, allar biss. Ir-raġel kien juri kaċċa, mela għandu viżjoni żgħira, għattul. Meta għadhom flimkien, fimt? Dawk, allora qed naslu għall-istess fema li jistgħu jikkumplementaw il-xulxin. Iva, imma wieħed irid jaċċetta l-limitazzjoni tal-ieħor, ma nistax jien ngħid lilek ara l-istampa kollha, xi ma narix. Jien hekk nara biss. Mela aċċetta li jien narek. Jien naċċetta li inti tarek. Kultant naħseb li dik taf tkun problema kbira li inti tistenna mill-persuna l-oħra l-perfezzjoni. Jew li tistenna li jagħmel li tagħmel inti. Fimt? Hija aktar art dik. Le, ma peress li jena naf li jena imperfett, ma nishtiqx il-mara tiegħi tagħmel l-għamelin. Ma lix taħseb li inti imperfett. Nibdew minn imnieħri. Toħ. Le, apparti ċajt. Speċa jien għandi il-preġi li għandi, li per eżempju għandi focus kbir, jena kapaċi noqgħod fl-istess b'siġġu għal 10 sigħat u qed naħseb fuq l-istess ħaġa. Però fl-istess ħin dak ifisser illi qed tħalli kollox għaddej. Kif qed tajt inti hekk. Probabbli kont tkun kaċċatur kbir. Tifhem? Għalhekk imnieri kbir biex ixxomm. Biex ixxomm u ġej bil-bot. U biex nipponta. Issa tittara kif dik l-iskill ħataqliba f'dinja fejn inti ma tkunx tikkaċċa l-annimali, qed tifhem dik il-problema tagħna bħala bnedmin. Għax aħna madna. Grazzja tal-Alla ġifieri. Insibni kongruenti ħafna, tipo dal-bilanċ domt ħafna biex nilħu, però insib li huwa bilanċ li tani ċertu stabilta u ċertu eru. Kemm għandek żmien ġur inti? Inti. Wis, jien iktar minnek. Inti iktar minnek. Li għamil 42, bro. Jien 55, 56 tista'. 55? Mela. Ġirin nafsib taffariet differenti minnek, fil-sens mux iktar ta' mux neċessarjament iktar ikunu differenti. Għal biex taqqat l-istampa, fem? Le, mux ek l-esperienza tijak. Zguli u ma differenti, mux
Mux iktar. Isma' Iktar għax inni iktaraw. Morru l-len mill... Għaw nistaw namlu xansija ta' naħseb jien. Se naraw kemm nagħmlu. Importanti li nibqgħu Fuel, ilma. Trid glok ieħor? Le, Ilma kemm tit? Kafe, tit kafe? Ajelle. Le, okej. Ilma lissa. Indiħu kafe. Le, tagħmel xejn, anzi tagħmel xejn tajb din. Isma' l-ewwel kont ittajli speċa fuq il-limitazzjoni tas-suq Malti. Però pruvajtu toħorġu barra jew. Issa, mela. Aħna kellna manager. U l-manager kien jagħmel xogħol, u ġifieri konnu nibatu diski, konnu nibatu CVs, isom jgħidulhom barra u nippruvaw. Dak iż-żmien tinsix differenti, mhux internet, ma konniex nafu f'xemm festivals u tiskopri tidħol ssibhom, titgħamilna homework. Jiġifieri jista' jkun dik kien hemm il-limitazzjoni kien qisu iż-żmien ta' ħaġa, però ma kienx għadu żmien ta' xi ħaġa oħra wkoll, fimt? Però l-bira skoprejt xi ħaġa li u kont naf li kienet inbagħat id-diska di Room 7 New Zealand. Però Gary għalli li il-taqa ma xaħat minn New Zealand u għallu li d-diska taqana kienet f'compilation ta' mużika New Zealand. Għatbont fija dik jena. U ma kontu xtafu? Le, ma Alex, il-manager taqana kien baħta New Zealand għax kellu ħabib tijaw DJ. Imma l-istoria għat ma nafx ġara aktar, fimt? Ġviri ma tafux sar minna. Le, fimt? Dik di jissa t-tismaħ. Di skoprejta għaxġi xaħat minn New Zealand għal-innas ma t-diska nafa jen. Tafa, all right. U għat jgħididna. U meta tidħol Spotify, meta tidħol YouTube u għek, jkun hemm plejsa l-Amerika, l-Australia, l-Kanada, mhux affarijiet kbar ma jkun hemm, jiġifieri xi ħadd jismagħha daw jismagħhom daw id-diski hu, tifhem? Le fuq l-Spotify dijaw Room 7. Dik għandha xi 6,000 plays jew xi ħaġek li għal-diska Maltija. Tajjeb. Li qas tipo diska ta' Maltija ta' żminilu. Bis-sens li Ta' mhux 2000. qed tippromovwa Xejn. in the internet generation biex ta' għada popolari. U għatkelkom respons, apparti di ta' New Zealand, għatkelkom xi respons ieħor minn barra? Minn barra, darba minn u kien, eżempju, kienna sponsor ħwejjeġ kienu jibatunna minn barra, kienna affarijiet minn barra, pero qatt ma kien hemm dak isma għandna di l-offerta biex titilgħu id-doqqof dal-festival, qatt ma kienna dik, fimt? Dik. Għalfej taħseb li qatt ma waslet? Ma qasna fnajdlek. Jaf ikun hemm eżempju jista' jkun ma minnix biżejjed xogħol. X'tib ta' xogħol taħseb stajtu tagħmlu iktar? Le, fis-sens mhux xogħol jiena għalhekk kellna manager, mhux qed timwaħħal fil-manager ta' fimni. Imma ġieli konna ngħidlu sma' ibad iktar ibad ġifieri jaf kien il-limitu tiegħu kollu. U naħseb forsi ma kienx il-dik tagħna. Kont ħoss li kontu kollha committed l-istess għal jgħid biċċa tax-xogħol? Li ndoqqu barra ġifieri tajt inti. Għal proġett Scream Days in ġenerali. Kien hemm punt fejn iva. Mbagħad bil-żmien jibda jiddeterjora, fimt. Mbagħad kulħadd ikollu min għandu tfal, min irid isifer, min ħajf ta' kumpanija, min hekk, mbagħad issa tibda tiddrifti għal ħaġa, fimt. Ikun hemm mument fejn titla pik inti kif għad inti stess. Jekk dak il-pik mhux sostenibbli u li kollu wara ftit tajt mela mhux ħassir di. U r-realtà tibda tieħdok l-ewwel hemm, fimt. U probabbli dak li jiġri hu, fimt. Tirrifletti fuq dak il-punt jew? Jiena kif diġà għatlek ngħid ma kellix tkun, fis-sens this was me. Taċċettajja xi li taċċetta. Għax jekk ħadħares lu x'ħan nagħmel jien. Ħammur lura, ma nistax hu. Asħaq. Aħjar ħares tal qudiem, forsi naqbad xi ħaġa. Jekk innotajtu qed immissimnieħu, qed jisma' fuq l-Spotify. Imminti ġbit li attenzjoni ma xejn. U li għandek anzi, imnieħ Ruman. Eżatt, imnieħri Ruman, imma mnieħri Ruman huwa mnieħ biru. Għal-ponta. Imma mnieħri Ruman toġobni. Ma biex miegħek tajn. Tajjeb. Għal darba ħajkun hawn xatt fuq il-podcast jgħidu Ma biex miegħek ta' Tajjeb, sawa, bilna li ma biex. Għara nexxiri l-għamlu jgħid. Take care and nourish your body with pure, ethical, organic vitamins and supplements. Browns, empowering wellness by prioritizing your health. Bela, nittama li tuħdu għos s-seguna, għabel ma nkompli, nishtiq nerġa' ringrazzja l-azzjendi li minajrom dan il-proġett
sempliċement ma jistax jeżisti. Dawn huma ħbib tagħna tal-Alberta, il-Garmin, l-ISS, Pata Artiġjanali, kif ukoll il-Browns, il-Maple, Melita, ringrazzja l-Wellbees, eCabs Business Labs, unfakarkom biex iżuru l-paġna tal-Kazin fejn tagħmlu subscribe għad l-aktar dibattiti importanti u eċitanti fil-pajjiż bħalissa. Tixtiequ tkunu parti minn dan il-proġett, tkunu parti mill-familja tal-Patreon, patreon.com/John Mallija, dawn huma l-komunità li huma l-ispirtu dan il-proġett u li mingħajrhom dan il-proġett jitlef ħafna mis-sens tiegħu fil-verità. Grazzi lilkom li qed issegwu, grazzi l-Patrons, grazzi l-daw il-kumpaniji, issa ħankomplu jien u ġotam. Apparti dil-biċċa xogħol li speċjal forsi stajna naħdmu iktar. Taħseb li kien hemm xi ħaġa oħra li forsi setat. U ifimni hemm eżempju jiena għandi eżempji. Iceland, mela, Iceland. Iceland għaliex hemm ħafna bands u hemm ħafna mużika. Għax il-gvern, mux ħanot tajt li dejjem twaħlu fil-gvern u dejjem il-gvern, imma l-gvern jitem biex jagħmel struttura, le? Mela, għandhom liġi fej inti 30% mill-mużika li tintuża fil-medja tkun lokali. Mela, qed tajt, irid tkun hemm xi ħadd jagħmel il-prodott, le? Mhux hekk? Allora bla ma trid inti ħadd tiġġenera flus, tħallsu l-liċenzja, tħallsu l-PRS, il-royalties, u jerġgħu morru lura l-artist, u għandek rota ddur. U hekk ma kien m'għandniex dik ir-rota. Ireland. Iħallsu performance, il-performance ituhom paga. Ħaret mhux ħajtuhom 3000 fix-xahar. Imma għandek xi ħaġa li inti tista' tgħid mhux se nagħmel iktar xogħol jien. Ħanoqgħod indoq. Tafx differenza tagħmel meta ddoq il-ħin kollu milli meta ddoq mis-6 sal-10 wara x-xogħol, għab differenza kbira. Fimt? Jiġifieri dawn l-affarijiet żgħar naħseb li qatt m'għandniex aħna. U ma kienx hawn. Jien naħseb kieku bihom dawk kienet tkun storja differenti, hekk naħseb. Għax jien kont naċċetta, eżempju 400, 300 fil-ġimgħa u noqgħod indoq. Biex tkun tista' serraħ rasek mill-ispejjeż. Għax inti tittejxu, tittiekol, tidda. Għajja ngħidu għandek m'għandekx karozza għandek il-bass, u l-bass minn se jħallasa. Fehmt tanqgħod ngħid il-lommi, din il-bass, tifhem? Dik dak huwa il-ħaġa li għamna nies. Aħna għandna dik il-bass fejn l-artist huwa somehow indipendenti biżejjed biex jaħdem. Mhux li tagħmlu sinjur. Mhux għax l-artist sinjur ma jagħmel xejn. Tifhem? Għax ikun wasal l-artist sinjur. Għax dik id-dilemma tal-artist, fimt? Once li l-artist sar sinjur, ma jagħmel xejn. Allura inti mhux qed ngħidlek żommhom sawad, fimt? Imma tih biżejjed biex jgħix. Biex ikun jista' jaħdem, u jagħti l-output tiegħu għax l-artist huwa l-arti, li titik l-arti, għax hu hekk jew pjaċir, jagħtik l-arti. Imma hemm artisti li għandhom xkora flus u xorta baqgħu jipproduċu affarijiet tajbin. Ma kemm hawn. Ma nafx jien meta kont żgħar pereżempju kont nisma' l-M&M. Imma M&M wieħed, Madonna. Mhux bil-fors toġbok Madonna, ma Madonna industrija. David Bowie. Ma tisma' qed nodduhom aħna. M'għandekx hekk. Il-teżi tiegħek hija li għall-biċċa l-kbira, ma nafx naħseb naqra iktar fuqha. Għall-biċċa l-kbira l-artist isu din ix-xewqa li għax l-art inti jirriżolvi. Għax jaħseb li meta naħares li M&M nara persuna li tant kellu għalla trauma meta kien tifel. M&M waqaf, reġa' waqaf, iġifieri inti jisek waqaft lest. Mbagħad terġa' Imma hu kien waqaf. U kellu, fjanti naf naqra l-isra. Inti iktar minni, għax. Imma u kellu, l-ewa kellu Slim Shady LP, li faqa id-dinja faqa. Mbagħad wara dak ħareġ Marshall Mathers LP, reġa' faqa id-dinja. Smajtu dak ukoll. Mbagħad kellu xi tnej insejta eżatt insomma, tella li waħda diskografija ħalli ma nidajx. Imma mbagħad kien hemm perjodu fej għamel żmien waqaf, imma kien waqaf għax wan kien kellu sieħbu dak li kien jirrepja miegħu, dak kienu jkunu dejjem tnej live. U ieħor, li ieħor kellu xi jgħid ma' xi ħadd fuq logħba biljard ġo xi bar u qatluh. Alla, ma xorta, it's life, life, fis-sens għarajt, mhux qed ngħidlek qatluh u da, imma inti tara l-vjaġġ min-naħa tiegħu, il-vjaġġ min-naħa tiegħu hija l-ħajja. At some point da ma nistax nagħti iktar jien għax għandi di l-ħaġa li rid nħossibha. When is resolved. Meta inti jerġa' ġejt isma' ndjabtit, all right.
Allora jien naħseb li l-artist il-prime directive tiegħu hija li intik l-arti. Isma' tal-fejn iżob ġejt artist. L-artist, inkantant. Għalfejn ġejt kantant. Għax konna nisma' nommi tkanta ma' teskar ta' TV. Imma għalfejn tħoss il-ħtieġa li tikteb. Ma nafx. Dejjem kellek? Kont nagħmel ħafna affarijiet, kont impinġi l-ħwejjeġ, eżempju. Imma nikteb l-Ingliż dejjem kont inħobbu, kont naqra ħafna, ġifieri jista' jkun kien preparazzjoni għalija. Mhux dejjem u bħalissa ma tantx nikteb fis-sens tgħid li xikteb. Le, ma meta kont tifel? Meta kont żgħir. Dik għax il-poetri u daċ kont il-ħobba biex taxxaqa. U blamment ma nafx insomma affarijiet blamment, ġifieri tgħidlix ftakar qas il-klim tiegħek kważi ma niftakar jien. Imma kellek momenti oħra f'ħajtek fej kontet turi tendenzi kreattivi. Mela, jiena l-ewwel memorja tiegħi hija missieri kien teacher tal-arti u kellu ħafna kodba tal-pittura. U jien niftakar ġifieri jien qed niftakar il-memorja tiegħi bil-kuluri impenġi fuq. U missieri jidaj. Ġifieri l-arti minn hemm ġejja, fimt bħala arti. Issa bħala kant il-mużika bdejt tard fil-ħajja tiegħi għax għandna dak iż-żmien meta kont żgħir jiena. Jew ir-radio, dan il-broadcast taw dak tal-wire nsejt xejdulu x'kienu jgħidulu dak. Rediffusion li eżempju l-ħadd kienu ikun hemm l-għana. Is-sibt kienu ikun hemm il-banda, dawk it-tip. Jew inkella. Kont ikun qed nilab. Jew in-nanna jew il-mami jixeluh u nismagħhom, jkunu diħlin jisom, fim diħil ta' finti anke ma tkunx qed tisma' jkunu diħlin. U għandi l-memorja tal-mużika tal-kant jien hija il-mami tkanta u tgħaddi l-ħwejjeġ eżempju tkanta. Ngħidu tkanta ma t-teskar ta' Xandir Malta, ma nafx tiftakru, Xandir Malta ma kienx jitrasmetti minn mill-bidu sal-aħħar tal-ġurnata, kien jibda xi l-4, is-6, kienu hemm teskar tok kienu hemm il-mużika r-radju għaddej. U no tkanta ma' Elvis, ma daw, ma kienu hemm. U jiena nilab u nisma' lilha. Ġifieri minn hemm. Probabbli minn hemm ġejjin, ma nafx kif hemm il-link, fim? Ġifieri papa tiegħek kien artist. Pittur. Kien pittur. Ma mhux pittur li tajt ara, pittur unknown, speċi unknown, ma pitturu. Ġieli tkellimt fuq l-arti ma' missierek? Mela, ħafna. X'kien jgħidlek? Għax missieri kien teacher tal-arti wkoll biex taxxaqa, ġifieri aħna eżempju meta sifirt Pariġi monna l-mużew, għatlu pata fej qiegħed eżempju qiegħed qudiem dik, qudiem għaw ta' Van Gogh dik, għax Van Gogh kienu wieħed mill-favoriti tiegħu. U nibatlu ritratt fuq il-mobile li għadillallu kemm nixtieq qiegħed hemm jien. Missa kiber, fis-sens imma fimt xorta għadni il-link qatt miegħu bħala arti. Ġieli tkellimt ma' missierek hekk xtaqx ikun iktar artist milli għallim? Ma naħsibx. Qatt ma esprima dik ix-xewqa? Qatt ma tkellimna fuqha. Imma naf li ma kellux shows għax hemm żminijiet antiki iktar minn tagħna. Fej biex ikollok show kien tkun taf il-xi ħadd u naħseb ma nafx għadhom xekk, għax mhux dik tiegħi. Imma eżempju tpenġi inti u ħadd jinjorawk fis-sens ġifieri naħseb dejjem l-istess storja tkun fil-verità. Dejjem l-istess, skont min taf. Li għandna bżonn tagħmel naqra networks. Eżatt. Jista' jagħti il-każ, ma nafx għax missieri kien għamel xi naftakar li kien għamel exhibitions bħala grupp. Inti missierek artist ukoll pitti. Pittur mennu ukoll. Vera? Mela bro. Mela jafu xulxin probabbli. Żgur. Dawk kienu klikka żgħira ta' nies. X'ismu l-papa? Joseph Saliba. Joe Saliba. U missierek x'ismu? Salvo Malija. Sieta. Salvo Malija għandu l-arti tiegħu isa kubista. Tipo Esprit Barteo hekk. Tipo Esprit Barteo naħseb għandek raġun meta tgħidha l-biċċa tax-xogħol. Għandu rooftops Esprit Barteo dawk ir-rooftops dak il-kubizmu le fejn ta' Esprit. U jisu taħli ta' missieri nara jisu bej kubizmu u street art. Imma fid-90s kien jagħmlu ġifieri. Istra. Jista' jkun jafu l-xulxin ta'. Għandu hekk il-xogħol tiegħu għandu xeħta unika nara jena tiegħu. Fil-fatt naħseb missier l-iktar ħaġa li kapaċi jagħmel jew li tiddistingwih hija li ipinġi. Kien għamel xi żewġ exhibitions, kien għamel waħda hekk ma' grupp niftakar u niftakar għamel waħda minn għalija
Robert Samut Hall. Hekk jgħidu. Il-Furjana. Il-Furjana. Għalija. Sa ċekja ta' mija ngħidlu. U le, u jien niftakru dejjem kienu kumma hekk grupp pitturi ġifieri pitturi ġu. Mhux bil-pitturi. Artisti. Artisti Mhux neċessarjament. Spider ma xtafux. Mhux neċessarjament kien ikun magħhom għax da probabbli missilna ikbar. Ġifieri ta' finti ma jkunux l-istess ġenerazzjoni flimkien. Imma missieri kien pittur joqgħod jilgħab il-futbol. Ġifieri da multi discipline ukoll ieħor. Dak it-tip ta' m'għandux kwiet, tifhem? Miżewweġ bit-tfal. Isma, apparti il-mużika inti x'tagħmel? Jien. X'kont tagħmel hekk apparti li kont iddoq bħalissa. sports u hekk kont tagħmel? Qatt. Qatt. Dik l-iktar ħaġa li ma nagħmilx, ma nafx. Qatt ma kellek ħajra liha. Qas naf jien. Jekk tgħidlilha bil-futbol, ġol ħajt tibqa' di. Ifhimni, jiena naqra ħafna. Bħalissa jiet fukat xej fuq ix-xogħol tiegħi logistics għax jiena head of stores, jiġifieri nħossib għandi jisu 17-18 ruħ fidejja, fidejja. Nħossibhom bħala l-manager tagħhom mhux fidejja hekk, ġifieri mhux ejja mmorru. Imma it's challenging, stores is a very challenging management, stores management. U nħossni vera sodisfatt bih dak ix-xogħol. Allura it takes film toħodlok ħafna mill-moħħ biex nara li jaħdem sew, biex ikun hemm il-flow, allura qisni jiena tfajt fuq lem bħala moħħ, fimt? Imma naqra, nisma' l-mużika, ħafna minn dawk bħalissa. Mela, ħaniħu kantuniera. All right. Ma fsilta minnhom inti tkanta. If I just give in to all those temptation, it would be impossible to come back. If I just live a lifesaver. Lifesaver. All right. F'punt minnhom tajta inti għat-tentazzjoni. Kolħattu. Iva. Ħanti card blanche hawnhekk, right? Biex ma nitux ħafna komplikazzjonijiet u biex ma noqdux ngħidu ħafna stejjer u ħafna affarijiet. Fit-2013 waqfu l-pulizija u sabuli xi affarijiet fuqi. Ma qabel il-pulizija. Titira kuntest. Il-lifestyle tiegħek ħin minnhom dik tinbidel. Mela, alright, ovvjament, mela aħna artisti toħroġ tixrob wara l-konsert tibqa' hemm barra u mbagħad isma' hemmhekk hemm party hemmhekk hemm ejjew Scream Daisy ejjew magħna. Fimt? Biex aħna parti kula xem l-Scream Daisy ma' u bla ma trid titkaxkar. U kont jiet f'post fej konna maqbudin fir-roda, ġifieri l-weekend, tgħix biex jiġi l-weekend, jiġi l-erba' terġa' tittopja naqa biex jiġi tistenna sakemm jiġi l-weekend. U mbagħad, fimt, konna qbadna f'dik ir-roda, dik ngħidula vizzju bil-Malti u addiction bl-Ingliż u xek. Mela, jaħan sa' il-mistoqsijiet, inti wieġeb li trid. Eżatt. Tajdilna ta' xiex kienet l-addiction? Mela, pinnuli. Ecstasy. Eżatt. Ok. Għalfej, xofjant? Għalfej dawk. Għalfej dawk, għax jisuġerament l-artisti il-coke. Ma naħseb li l-ecstasy hija xi ħaġa li tħoss iktar. Ġifieri jisek ftaħt il-receptors tal-feelings. Jista' jkun dik. Ġifieri jista' jkun hemmhekk kont inħoss iktar l-affarijiet li hawn madwari. Jista' jkun dik. X'kienu dawn l-affarijiet? Le, tħoss il-feeling tad-dinja, ġifieri l-arja, n-nifs, kollox hu. Mhux fejn kont nispjegalek x'tagħmel l-ecstasy, le? Għandek biċċa raġun. Imma insomma, tiġi iktar insik man natura. U fil-fatt dik u l-problema tal-drogi li inti jiftaħlek portal li tiftħu bihom biss. Però mhux qed tinduna li fl-istess ħin qed tinqabad ġo l-bib. Qed tinqabad ġo xi li hija ferm perikoluża. Hija nassa, u meta inti tiġi tiddependi minn xi ħaġa biex tgħix
u biex tħossok tajjeb hija ħażinu. Bibta tal-podcast kif qegħdin hawnhekk nixtieq infakkarkom sabiex iżżuru l-paġa tal-Każin, tafsu like, tafsu subscribe għax inwedukom li l-Każin din is-sena se jkun l-iżjed pjattaforma ta' dibattitu f'Malta, eċċitanti, ħielsa, kritika, riċerkat. So naħseb fimtuh il-punt. Morru, għafsu, like, subscribe. Ciao. Esperjenzajt problemi ta' saħħa minħabba l-abbuż. Dak iż-żmien li issa ma tdix nieħu xejn inħoss ħafna ma jista' jkun l-età issa wkollu. Issa daħlet l-età ġifieri jista' jkun fattur ieħor dak. Fuq l-età naħseb tajjeb nitkellmu jiena inti. Għax kemm ħaddu mitti għall-karozza sibi, roti tibdilhom. Tifhem il-magna xi ħaġa aħseb ma tistax tidħol tibdel. Ġifieri dak iż-żmien. Ma ħsibx li kelli. Apparti li kont ħossok li kont qiegħed. Kien hemm punt fejn żomm jiena naħseb hawnhekk għandi problema. Le, fil-fatt dik li għadlek li kienet il-wake up call tiegħi. Dik li kienet il-wake up call. Il-moment tal-arrest. Eżatt. Għax imbagħad irrealizzajt li isma' jien għaliex di mhux ħajja tiegħi. Ma emor lej l-arrest, issa li tajna il-kontest u l-background story. Tajjeb. Mela, għajdilna li tid, fej waqfuk? Waqt nixtri sigaretti? Fej? L-airport. Waqt nixtri sigaretti u jienu tiħel zam l-bieba u tani għata bazwarni għax laqas nafx xsibtu ġarajin u somma uffiċċew u sabu li l-affarijiet. U ġejt arrestat. Ma dakin pajzan? Mela, pajzan. Ux għallek? Għalli għan fitxu l-ek daċejek joġbok. Inti għatlu? Għatlu għal xiex jena. Għalli għanna warrant għan fitxu l-ek daċej. U orin il-warrant u fittix li ju. Kont wahdek? Mela, wahdi. Kont xajt il-sigaretti. Buħriċ mid-dar nix il-sigaretti u biex nerġammur id-dar ta' kont sejjer jinġuħin. Imma nsom. Kont taħt l-effett? La, ma nsux. Ma nsux, ma tistax. Nipreferi ma nsux. Fimt? Għaw min juhu pieċeri. So, ma nafx, whatever. Perikoluza ħafna. Ok. Laqsim pejb sigaretti, jena fli l-axħar qabel waqft il-sigaretti, qasim pejb sigaretti ma kont fil-karozza. Għax kien ikolli dak l-spazju tijaj fej ma namel xej biex eventually taqta s-sigaretti, għax inti once li tidġi dipendenti biex ħaġa, peress li kon diċa tal-lim tal-istoria, tista taqta kollox umbat, fimt? Bil-dik. U għallek għan fiċlek. Eżatt. U sabu li l-affarijiet u ġejt arrestat, insomma zammew li l-lejl u... Bżajt? Tajli, bazwarni jenu, ħatqata, bil-lejqa sirqat, l-assa, għaw, il-depo. Kif kienet l-esperienza tal-depo? Le, bħala depo, għarrajt, kamra nadifa, bil-qeda, jiġi saqsik t-ċaħġa, tixrob, anka ħobs, anka xi sandwiches, iġiblek, imma jetemmu inti maluqu. Bla mobile. Wahdek kont fil-kamra? Laqas torqot u, kif ħatorqot inti, għax moħħok minn jaf. Insomma, eventually tlajna l-qorti u 13 sena wara jietaw. Jien. Ma qabel ma laqdu. Nabdu dik il-long. Issa għajd li xi titta finti. Le, xaddilek minn moħħok u waqt li jgħed dik il-kamra. Marija. Xejju. Ġewwa, inti tibda tajt ġewwa jien. Għasek, ħajtek. U għalek naħseb li kienet dik il-kickstart li għax mux etnajlek imma l-ħabs mux ħaġa sabiħa. Ġifiri, anka billi naraw aħna jimma nafx hemm il-ħabs, imma billi nafu mux ħaġa sabiħa li tmur il-ħabs, fimt? So I think that one, for me, għax għaw minn għalih laqqas dik mi tajba, kienet deterrent li jena d-deċidejt, ismaħi, daqsek. Issa jena d-deċidejt dak il-ħin, imma sakemm tikkonvinċi lil kulħadd li inti daqshekk jaddu dak iż-żmien kollu, fimt għalhekk. Ma rnexxielek? Irnexxielek illi tajt daqshekk u waqaf. Iwa mela. Jiġifieri wara dakinhar li qbad ma rġajt mis-sejt per l-oħra. Xej, jien hekk naħdem anke s-sigaretti, rġajt li fuq sigaretti. Fawissu bdejt kont qed impejjeb. U waħda qatt il-pakkett sigaretti daqshekk ġbien jien. Bat u għarmejtu. U ma ġeġ bejjib tidħol.
U meta kont waqaftom l-ewwel darba jekk ukoll kont għamilt. Ħalli għal ġejt impejjeb imma kienu għoddew ħafna żmien, film. Waqt li minkejja li jiena kont irnexxi li nieqaf il-ta' madwari. Għax inti għandek familja, għandek il-ħbieb, għandek il-qorti, l-imħallef, l-avukati tal-gvern. Fimt, daw il-nis kollha, inti daw għalik intħati. Fimt, ġifieri da kważi l-arħaġi l-familja ta' aktar minn kollox. Kif ħadwa? Kbira, ħadwa kbira, għax inti ħadd ma rrealizza, għax jiena ma konx nispilja l-ħajja tiegħi, ma konx nispilja id-dar, fim noqgħod id-dar, fimt, kienet komportamentalizzata, allora ma tindunax inti, fimt, jisu, mhux għattajlek ma tindunax, imma fimt, I was living a double life, speċi, fimt? Min fil-familja ħada l-iktar? Ommi kienet għadda għabira. Imma mbagħad meta konvinċejta li madnix u li mhux se nerġa' dak. Fimt, u mbagħad kienet qed tinkwita għalija, fimt, biss. Issa rajt imma. U kif esperjenzajtu inti l-inkwit tagħha? Għax l-om, jiena lija ommi hija xi ħaġa importanti, ġifieri fis-sens li tara l-ommok qed tinkwieta għalik u li inti taf li inti jiena ddeċidejt li daqshekk. Imma ommok ma tafx, ommi ma tafx li jien iddeċidejt li daqshekk, għal vod inti tgħidilha daqshekk għax hi tafek tifel. Ġifieri kemm il-darba inti kilt, le taf li, fimt, taf li t-tifel jagħmel hekk dejjem. Għasa kemm tiġi in line miegħek li inti mhux ħatamel iktar, ikollha l-inkwiet, fimt, issa dak joħroġ u jerġa' jagħmilha. Dak l-inkwiet, film. Parti minnu ġivir probabli waqaft ħabba fija u kollu, għax inti tajt marix inti għadak l-inkwiet, film. Ma nafx, jena tnajdlek x'naħseb jien. Issa li waqaft ġiri ġajtu tkellimtuha? Mommi, għadda tajt li, dubx barra ta' għara fejt mur. ċatta tkun għadda t-berren ġo moħħa, fimt. Ma issa li waqafti kif tħossa? Tajjeb ħafna. Issa jena jgħetu da xej bħala ħajja iktar stabli. Ġveri, stabli. Għalfej titħaqli stabli? Stabli, huwa. Mela, stabilta hija meġeru, mawx wieħed inti stablin, tu stablin u stabilitak mhux l-istess stabilta, tifhem għalik. Hija suġġettiva xi ġifieri stabli. It's a measure imma measure personali hu. Qed tifhem għax instabli għalija qiegħed fuq dajsa mur surfing, jien għalija stabbli qiegħed id-dar, għandi partner, stabbli għandi x-xogħol. Sodisfat bix-xogħol, paga tajba, tifhem? Amma jiena nħoss li bħalissa jiet moment stabbli ħafna, fis-sens bħala ħajja. U asla xkont tara xi ħafna fuq stabbli. Konet nitħattu dwar kif inti esperjenzajt kif qed tajt inti b'mod vera ħelwat, li bdejt tajt għax ommok tafek żgħir, tafek it-tendenzi tiegħek ħadet ħsiebek u mbagħad li tara s-sofri kienet probabbli raġuni. Inti għandek tfal. Mela, inti meta tħares li t-tifel tiegħek, kemm għandu tieni eżempju tifel. 17 għandu. Tara ħadu żgħir, taraw kollha l-età. Issa jien m'għandix tfal, imma jien irrealizzajt dik. Allora meta tħares lejhom, tħares lejja qed nara tarani kollok. Fimt? Fimt? Allora taf li qed twiġġaħħa għax imkien hemm qed tara li mhux vera li qed tgħidilha. Kif wasalt għalija dik ir-realizzazzjoni? Naħseb l-età sibi, l-età, ħanajdlek għalfej, għax hija għandu tfal. U meta mmur nitkellem iż-żgħir ta' hija, iż-żgħir ta' hija għandu xi 15. Naraħ baby u naraħ fidejja. Waqt li tinkellmu qed narhom kollha jien li m'għandix tfal, aħseb wara minnu kun tiegħu u tifhem kemm iktar. U mbagħad hemm realizzazzjoni oħra li għamilt jiena minħabba t-tfal li hija l-istess realizzazzjoni tiegħek. Fuq innifsi. Li dak it-tifel għadu jeżisti fija. Mela miet, int kollem edin, kollha. Kollem edin, il-folji kollha edin. U jekk jien ixxilek tarhom, mhux ħadd irranġa li hemm, imma fem tista' ssib fejn għandek tista' tirranġara mill-hemmhekk, għal hemmhekk, tista' tarhom ta' mhux biex toqgħod tiċċassa lejn mera, imma tarhom ġifieri jekk trid. X'tieħu minnama? Ifhimni, jien nemmen li kull ma ġara fuqi huwa jien ir-riżultat ta' kull ma ġara fuqi. Jiġifieri m'hemmx tajjeb u ħażin. Bħal meta ta' di tal-arrest, mhux qed ngħidlek xi ħaġa tajba, ma lax xi ħaġa ħażina. Aqqas il-fatt li
kellek dik l-ansjetà kollha, l-mami tinkwieta, għamil 13 sena tistenna, biex kellek ħajtek on pause milli nista' nifhem. Ma f'dik il-pause inti I reinvented myself. Ġifieri, I needed that pause to reinvent myself. Kieku bqajt għaddej l-istess, nkun niġi għaddej ġorota differenti. Qed tifhem ġifieri ma stax tajtu x'tajjeb jew ħażin. Tħoss li batejt f'dak iż-żmien? Mela kien hemm dwarija. Kien hemm. Biss toħroġ mill-vizzju. U jien ħriġt waħdi fil-bidu, għax imbagħad fiċċek Mona Caritas u hekk, imma dik ġifieri iktar biex nagħti prova li m'għadniex nieħu. Ġifieri l-affarijiet waħdi għamilthom jien. U batija finanzjarja u għax ma kontx biex ma kellix xogħol, dak it-tip. Fimt? Ma kelli l-familja tiegħi imma jien niddejjaq ikolli ġati tiegħi. Jien nħobb inkun xi indipendenti. Fimt? Allura għandik id-batija mentali, jisu. Pero kif kienet is-saħħa mentali? Mela, jien korrett meta ngħid li l-każ da m'għaddej 13 sena. 13 kollox. Ħafna snin. Anniversarju tal-arrest dan is-sibt. Sibt li ġej? Mal-Valentines. Fil-Valentines arrestawk. Allura taħseb l-univers mhux kollox eżatt jaħdem. Inti, kienet id-destin, id-date, kellek a date with destiny kif jgħidu. Kollox hekk, meta qed tarahom, jekk tarahom l-affarijiet, tista' tarahom hekk kif il-biex ngħidlek. Minnu ltqajt ma' Alan Watts. Waqt il-vjaġġ. Waqt il-vjaġġ ltqajt ma' Alan Watts. Importanti ħafna dak għalija. Mela qalbin ma jafx minnu Alan Watts. Għajdilna. Alan Watts huwa filosofu, naħseb filosofu, jiġi Ingliż. U kien mar jistudja l-filosofija tal-East u beda jipruva jallima l-West. Allora inti għandek a Western view of an Eastern philosophy, bażikament. In layman's term, ġifieri spjegaħilek qed jipruva jispjegaħ ħienna fejn jgħid li inti l-univers li kollox idur miegħek, ovvjament bħali anke inti l-univers, ġifieri aħna universit kollha nduru ma' xulxin. U għeni ħafna biex insib li l-nifsi u jisu, fimt? Kont nisimgħu ħafna. X'qallek Alan Watts illi ħadd ieħor qatt ma qallek qabel? Jurit. Għarit. Ġifieri l-univers m'hemm xi ħaġa li ara x'issa nsib dik u issa inti inti l-ħaġa. Ġifieri xi ħaġa li tissir inti ħatamilha. Fimt? U li trid inti ħajsir. U da kif biddilek il-mod kif iġġib ruħek? Għax ġejt jien ħassejtni li ġejt aware u ġejt qudiem, qabel kont qisniet mal-folla, xorta. Ek ġejt qudiem. Issa qudiem ta' folla, xorta folla, fimt imma qed qudiem. Qed nara x'inhu jiġri. Issa li biddilt il-perspettiva. Ma s-sieġi, proset, Tajba. X'inhi? Li biddilt il-perspettiva daħlet eżatt. Tinsi xi artistu kollha xi jdejk, Kun qed tara x'inhu għaddej fl-isħab ta' moħħi. Qed nara x-show minn fuq ukoll jien, tinsix. Qed nagħmlu kontroanaliżi. Ġota muġġor. Qed toġobni ħafna din il-konversazzjoni. Ħafna toġobni. Qed nara x-show waqt li tkellimni. Qed nara x-show tiegħek. Qed inkellmek u qed nara daw jaħdmu qed nisma' li qed nara kif qed illidjani dak it-tif. Qed tuħu gost? Ejja. Tidher rilassat. Bajt taħdem mid-dar jew ġo xi kaffetterija storbjuża, mela mhux tiġi saħdejn għal Business Labs, post ċentrali, kwiet sabiħ u li fih tista' tagħmel użu minn hot desks, uffiċċji, boardrooms li trid. Tista' taqbad u tfetx fuq l-adba mingħajr ma tafżal il-ħadd u serraħ rasek li żed inqeda. U jekk titlaq 4 minn nies jew 40 se joħorġuk ta' nies. Business Labs, xittit aktar. Issa li biddilt il-perspettiva ta' ġota madux fil-folla ġota ħapass il-qoddim il-folla. Hemm xi momenti fil-ħajja tiegħek ta' kuljum illi tagħmilhom differenti milli kont tagħmilhom qabel? Mela, waħda minnhom hija kont inqum filgħodu ma sira x-xogħol. Issa nqum tlaqna ħanibdew. Għax jekk ma tibdiex ma tispiċċax il-ġurnata, tifhem? Hekk nifhem jien issa qabel kont ngħid il-Marija ħanibdew għandi 8 sigħat. Issa 8 sigħat ejja hi, eħles, ħanmorru. Hekk dak it-tip. Isni jien, I started, I have to start, għax inkella ma tibdiex hu, tifhem? Qabel kien xaħat jibda u inti għal miegħu, tlaqna. Fimt?
sirt il-leader ta' High Tech Stairs. Għax inti l-universu. Inti l-univers, ix-xemx titla. Mux għax tajt isma ħanitla, għax titla. Bruce Lee, Be Water. Ktib ieħor. Tara t-fajla tiegħi bħalissa dak. Taġobna ħafna. Tajjeb dak. Dak ovvjament il-leges qabbaduli. Mux ovvja. Be Water, tajjeb ħafna. Ma jikon najdila Be Water, u hemm diska. Hemm diska, nsejta min jgħid xi ħaġa like water. Allora kif ġabet il-ktieb għattila dik id-diska eżempju, u issa qaratu u fehmet li konna najdila Be Water jien, mhux għax ġifieri tfajlet jgħid istess taqra ħafna ta' ġifieri. X'qed taqra inti bħalissa? Mela. Xtajt bil-Malti, kien hawn il-kotba il-fira tal-kotba ta' Trevor, insejt x'inhu huma, insejt x'inhu. Għax jien inżommu miftuħ, not naqra biċċa, l-mbagħad il-ktib jintilef ma' żmien. Ikoll naqra l-qoxra. Imma jisi tużaħ. Ma toħux sibhom il-kotba inti? Le, sibhom il-kotba, jien għandi ħafna kotba. Ħafna kotba fil-kaxxi maluqin u ħafna kotba fil-xkafef u comics għandi ħafna. Għax jiena hoarder ukoll, ġifi tal-arti u l-informazzjoni hoarder. Sabiħ. Hoarder ta' affarijiet sbieħ. Eżatt, ta' teżor, bħal dragun. Imma mhux tad-deb. U karti tal-lob. Skont kif tħares le, Karti tal-lob minn żmien kont inġemma, kont nixtri karti tal-lob minn fuq Għaw jagħmluhom apposta xin Marija jgħidu dak. Għaw, jisek tibbidja, tatijom il-flus jamluħom u jibatu għamlu, jinsejċi li s-sajt. Minix familjari, ma l-ura l-kodba, mela taqra ktib ta' Trevor. U dek, dissera per eżempju kodba illi dal-axħar sena, sentej. Tista' tina parir, għajdin nasma da missek taqraħ. Għax? Għandi, hemm wieħed Murakami, Ġappunis. Tella ħana għatma. Murakami, Ġappunis, da kien, mela, Murakami kien pub jew restaurant owner, darba minnhom u qal irid nikteb ktib. Dak era Murakami. Bila li hekk l-istorja. U għandu ħafna kodba. Imma ishom hemm minnhom manga miktuba, fimt? Miktuba. U jieħdok vjaġġ għaxu peress il-Ġappuniż għandu l-dik tiegħu differenti fejn imur. Mhux bħalna, ma naħsbux peress li jkun imrobbi differenti, ċertu affarijiet huma differenti. Fantasy tħobbom? Da nġemmaħħom jentara. Da u ma naqa fantasy jek għattifem sew? Imma mux fantasy bis ta' minnom narrative għandu set tal-ġurdin, jisa storja tal-ġurdin għaddej. Hemm ħafna differenti, hemm ħafna. Murakami, isma, issuġġeri li wieħed ejja ma nixxie. Murakami? Jek tittara, da. U IQ 84. IQ 84, 1Q84. Dak, 1Q84. 1Q84, itfaħu li fil-WhatsApp għamur nord naħla l-essi. Bira, jek issibu hekk, dak, ġviri, imma. Palissa naqra Shoe-Dog li wkoll jidħol il-Ġappun fih. Ta' minu? Shoe-Dog hija l-istorja, il-biografija ta' dak li vvinta Nike. Li ħareġ bil-kunċett ta' Nike, speċa dak kien tifel minn Oregon li f'pajjiż post fl-Amerika fej. L-Amerika fej ma jiġri kważi xejn, ħlif li kellhom din il-kultura ta' atletika pjuttost b'saħħitha. U dan insomma kien tifel timidu, imma ddeċieda illi ġitu din l-idea li jrid imur il-Ġapan u jibda jimporta iżraben mill-Ġapan. Wara l-gwerra. Mhux ħażin wara l-gwerra, biex 10 snin 15 sena wara l-gwerra. U jibda jimporta insomma dan tip ta' zarbun, insomma da qabel ma jkun jismhom Blue Ribbon huma fil-fatt. Insomma mbagħad ħafna branding u nimmaġina mill-branding huma, għale? Ma kienx pretendem tal-branding ta' u kien, ġviri anka ġviri da biex damu biex jazlu l-kelma Nike. Meta tara kif għazluha, taħsibx illi da kellhom xi viżjoni, mhux inti per esempio għandek Steve Jobs. Nike mhux ħaġa tal-Grigi. Nike huwa alla tal-atletiċiżmu xi ħaġa. Però mhux il-fulkru tal-istorja, il-fulkru tal-istorja huwa daw il-grupp ta' nies li ma jafu xejn fuq il-business. Illi jiddeċiedu illi se jiftħu negozju li jibdew jillafazzaw, they go for it 100%. Il-ħin kollu broke, l-ewwel 20 sena broke il-ħin kollu. Jiġifieri li jbijaw, jonfqu jbijaw il-bank, kaċċewhom xi tliet banek. Le, kaċċewhom xi tliet banek.
Issa daw kellhom, ġiri punt minnhom fej wasaltin kellhom turnover ta' 8 miljuni, Imma broke xorta, għax ma jafux ħadmu. Sejablu bihom. Xej, u kif jazlu l-isfux ma jafux u min jgħid għax isa, insomma, mhux ħanet għax infotti. Imma ma kienux ġifieri daw xi viżjonarji kbar, kienu sempliċement jemnu illi il-żraben b'xi mod nistgħu nagħmluhom aħjar u nistgħu noħolqu kultura ma kienet il-lapazzata, l-idea l-lapazzata. Isu bħal isek qed isu storja ta' meta jkollok superhero jiġi aware għax jien aktar superheroes jiġi aware imma ma jkunx jaf il-potenzjal tiegħu isu jaffeċ ħafna. Kien hemm serja antika Ralph, kien jismu Ralph supereroj, għax bit-Taljan kont nara television. Kienu l-alieni ġabulhom is-suit u nsewtu għom il-manual. Ma kienx jaf jużaw. Da comic? Le, serje fuq television. Ralph supereroj? Ralph supereroj. Għat niftakru fuq. Kien, wieħed, jien fuq l-Italjunu imma hu mhux Taljan, ta' ġifieri Amerikan. Kien hemm tal-FBI li kien jiġri wara l-alieni. U jsib il-dan bis-suit. Ma nafx, da tawa, tara, dak. Ikollu s-suit u għafx juża, allora daqqa jtir, daqqa jiskopri li sta jidħol minn ġolħajt, eżempju. Kemmi tajba, promessa vera tajba. Savija l-istoria. Etti fem, tajba. Promessa vera tajba. Wow. Problema waħda fid-dawl, m'għandix tħallik fid-dlam. Għalhekk jeżistu l-RCBOs, protezzjoni iżjed avvanzata għad-dar tiegħek. Dik il-problema u mhux id-dar sieħa. Sib l-RCBOs ta' Schneider Electric għand li SS u għand hardware stores ewlenin. Mela isma' ħanamlu naqra leap forward issa ta'. Mela f'daqqa waħda erġajt feġġejt inti spiex ta'. Dawda rajnik fuq l-screen tal-PBS u tal-Eurovision. Tal-Eurovision. Kif spiċajt? Mela. Kif għadda l-ewwel aħna jiena u aħna bħala band inna ma ndoqqu fil-verità 13 sena. 13 l-aħħar daqqiena fit-2012 kien tiġi insomma ta' xi ħadd li jiġi minn ħabib tal-bassist. ċempilli Sean u għalli isma' għalli tiġu doqqu fil-final tal-Eurovision. Għatlu jiena rrid niċċekkja l-orajn fejn qegħdin għax jiena mhux tifhem ma jkollokx il-ħin kollu kuntatt mal-nies kollha. Kelli tebs, eżempju, Gary drummer ġieli nitkellmu, niltaqgħu, jew nibatlu, kif inti orajġbin, jew nara ħaddej fit-triq, Linkin ġieli kellimtu fuq Facebook għax kien ikun iktar l-Ingilterra. Għatlu ħanar fejn qegħdin dawn jien. U għalli b'xi mod ieħor għatlu oret, tieni ċempiltilhom, il-Gary ċempilt għatlu Gary x'taħseb? Għalli, okej, lejja nagħmluha, ħansib l-oħrajn. Sab l-oħrajn, insomma, u b'xi mod ieħor aċċettajna li ndoqqu. Żewġ diski, guests, ovvjament, mhux notu sem. Il-band, il-members, kienu baqgħu idoqqu f'dak iż-żmien? Mela, Gary kien idoq bħala xejdulu għaw ġili daq ma' Ivan bħala band, mal-band. Jeremy, l-kitarrist, ġili daq u koll, u ġili daq ma' Gary u koll. Timmy li huwa l-bassist, dentist, naħseb maqqas missa l-bass, għax fil-fatt il-bera skoprejt li il-kordi u ma l-axħar kordi li jużu fit-2012, meta daqqejna il-Eurovision. U Linkin ma naħsibx li kellu ċans, għax daka jaħdem ħafna xogħol impenjattiv, ġifieri. Xogħol Arkitett ta' software, networks. Daqxej minna, fimtni. Iktar mandu xħajja minna, jisu. Le, impenjattiv ħafna xolti għaw, ġifiri. Sekwestrat mill-professjoni. Eżatt, ġifiri daka. Mela, ċempiltilom inti u Le, jien ċempilt il-Geri, għatlu Geri, ku paċenzi, ku naħsibom inti, għaxina bħalissa u kelli xoldi, kellu dak jemmu la. U ċempillom Geri b'xi modi uħad għax dak jikkonvinċi n-nies ukoll, imma jirrid tagħmel għalhekk ċempilt lilu. Għax kieku għax ċempillhom. Bat lilu ambaxxatur. Eżatt, għax Geri dak jikkonvinċi. Allora Ger. Kemm dan biex jikkonvinċihom?
U l-ġurnata, l-istess ġurnata konna nafu li all right. Għax da, biex tkun taf kollox, ċemplonna ġimma qabel, Mux hekk. Importanti li ġimma qabel, ċempel. Isma, aħna għanna 13 sena ma nirrehearsjaw ta' Isma, le ma importax. All right, ma għanna bżon rehearsal rumu. Għad darba le. Kien hemm nies fil-band li konti l-ek ma talhom pereżempju 10 snin. Timi kontinu ma naraħ, dak kien telaq fit-2012 kien sifer l-Ingilterra biex jaħdem dentist Londra. Ġifieri kontinu ma naraħ daqshekk jien. Ġejtu l-tqajtu. Eżatt. U l-tqajtu fej? Il-rehearsal. Il-rehearsal room. It-tlieta. Fej kienet il-rehearsal room? Il-MFA u il-ground, l-stadium, fej s-sala. Fej sar il-Eurovision. Għax sabunna kamra sala, insomma, armajna daqxej sound, u bdejna ndoqqu. Ma l-ewwel ftit noti, boom, merġejna morna fej konna ta' ġifieri mal-ewwel. Kontu tajt mal-ewwel? Iwa, fil-fatt Gary ħaristani xurxien u bat għalli askontit l-immaġina ndoqqu daqsek tajba l-ewwel, fil-sens wara 13 sena, daqjna Lifesaver u Room 7. Ġew tajjeb ġifieri. Right, għal-performance kienet tajba. Tajjeb. Dak live, Dirt. X'in id-differenza bej inti fil-ħajja ta' kuljum u inti fuq il-palk? In-nies u dana, ma nafx, inħoss, laqas naf, ma nafx. Imma timbidel il-personalità tiegħek. Ma naħsibx ta' jiena, ma naħsibx li qed daqshekk differenza. Naħseb qabel kont iktar inħoss il-jump isa li mort fuq il-palk u differenti. Issa nħossni li xorta jien. Fimt, just għandi di task x'tagħmel isu, qed tifhem li tinkanta. I need to entertain. So you have to switch on, tiftax la switches. Pero mhux għax qed qudiemi. Waqt li kont qed nara, Dirt li qed kanta minn x'imkien ġenwin ħafna. Ma fejem id-diski u l-memorja di kun, probably. Għadek tħoss waqt li qed kanta? Dik iva. Għadek temmen il-lyrics li tajt? Ma naħsibx li huwa fatta temmen. Għax hija storja hu. Ġifieri jiena rid ngħidlek l-istorja, ma l-istorja tiegħi hemm mhux ġast il-kliem ktibthom, hemm l-emozzjoni magħha. Ġifieri u jien nemmen ħafna bit-teknika li tuża l-mikrofon, hemm bħalma tagħmel sija, eżempju sija taf li sija anti insomma x'fin. Il-kliem skont kif tajdhom, skont fejn taqtaf nofshom, dawk kollha huma kuluri, fimt? Allora dak l-wans li għandi dik il-kuluri qed tipprotik l-istess stampa li fimt li għandi. Forsi nimprovja naqra, forsi jara u hekk nista' nagħmel hekk. Allora kun dejjem qisni qed naħdem, dejjem isa works in progress, mhux m'hemmx ħafna xogħol, imma dejjem ikun hemm xi ħaġa tirranġa, fimt, qisu, dejjem ara nagħmlu naqgħu, ara tinaq kulur. Hekk, dik tip. U ġieli tirranġa waqt li qed fuq il-palk? Mela, hemmhekk tirranġa. Waqt li qed qudiem l-udjenza? Bil-fors hemmhekk tirranġa. Għax l-udjenza qed tittik il-feedback lura ta' xi tagħmel inti. Waħdek inti. Waħdek, x'taħseb inti, fimt? Xorta tkun qed taħdem fil-band waqt li tkun qed tkanta inti u ssib l-affarijiet għandek il-band, għandek il-producer, dawk u tismagħhom, imma fl-ultimate huwa il-feedback tal-klient, tal-klient, madonna. Il-klient il-xogħol daħallek f'moħħok, il-xogħol daħallek f'moħħok. Għax ġieli palissa nkun qed taħdem xi ħaġa d-dar ukoll. Imma xorta klient jiġi leh. Fil-verità. Istjama kelma klient dejjem. Ma retail. Nifimma ta' ġviri. Nifimma li hija realtà. Freudian slip dik kienet. Smajta. Ma nafx bħali meta kont żgħir kelli avverżjoni għal kelma klient li l-bażi ta' dik ir-relazzjoni hija transazzjoni. Meta transazzjoni kummerċjali. Ma l-udjenza tiegħek xort hemm transazzjoni, ma transazzjoni ta' emozzjoni. Imma tikseb x'inhi il-flus. Inti qed iddaħħal fiha n-nofs. Għax mela mur lura. Qabel transazzjoni kienet jien għandi l-ilma, inti għandek bajro, importuha, ma kienx hemm flus. Inti għandek bżonnu l-ilma. Issa it-transazzjoni hija monetary. Ġifieri hija finti, sorry qed nanalizza stja. Għalhekk ġibdek. Hija finti għandek avverżjoni għall-flus. Mhux għal. U jiena, b'eżempju, jiena klient iddejjaqni lili wkoll għax in sales it's not my thing, fimt? Tajdlix mur salesman jien għax nitlaq. Jiena mhux tajjeb għas-sales.
irrit nemmen fil-prodott biex imbieħ. U tifimni, jek naf li dal-il-mandu toma ta' arsa biex ma nsemmekx ta' xiex. Ma s-sax najdlek xorbu da' vera tajjeb ta' imma u min jikkapaċi biħlek kollox, fimt? Ma jien mhux kapaċi nagħmilha di. Allora sales għalhekk nemmen fih il-prodottija, imma fimt? Però asna fis-sens ftaħt li ħafna kaxef daqqa. One, għandi problema bil-sales żgur m'għandix problema. Le, mhux mhux sales, ma flus u inti meta kont minn dejjem, le ġifieri għandek x'imkien flus. U flus fil-verità huma xi ħaġa evil ta' evil. Ma naqbilx hemm hija kosti hemmhekk. Jien naħseb li l-bniedem għandu tendenzi li huma evil huma sbieħ ukoll. Naħseb li meta tagħmel l-alla tiegħek il-flus hija problema. Naħseb il-flus bħala għodda huma utli ħafna. Għax pereżempju, ġibt li l-eżempju tal-bartering. Sew inti trid il-bajro u jiena rrid it-tazza. Però jekk jiena rrid it-tazza u inti il-bajro ma tidix imma għandek il-tazza vera għandi bżonna, tal-li trid tiġiġa u dak forsi għandu t-tiġiġa, sa ħammur għandek isma' tini tiġiġa, xġota mandu l-ilma. Ma dik barter, daku. Ija, mara kemm komplikata biex wasal sa tazza tal-ilma. Oħra. U forsi għad li ma rridix jinaqqas il-bajro, u issa xħamel bajro. Fejħan daħħala dil-qaħba bajro. Għanna problema. Dita Lupen. Xandu xjasa ġotam! Poġġijaw! Illallu kemajjat. Tafal Margo ġuġitsu? Freudian slip. Fuġigo. Kont ħobbom Lupen, xajta. Lupen għallu morru l-iskola ħna, rajta l-lum kienet fi xawer. Ninnu daw kif beda sentenza. Inħobbu Lupen, rajta l-lum kienet fi xawer. Lupen muġalek, konna naraw. Lupen huwa il-ħallil. Il-ħallil. U dik hija l-mara tiegħu Marko, u mhux il-mara tiegħu. Mhux il-mara tiegħu, ix-xewqa. Ix-xitan tiegħu. Ix-xitan tiegħu. Ix-xitan. L-impossibilità tiegħu. Konnet ngħidu fuq il-flus. U li kienet imnisla mill-esperjenza tiegħek issa fuq il-palk. Illallu, emmur temlu. Hemmhekk bdejna. Mela żomm il-palk u jiena t-klijenti bizball. Eżatt minn hemmhekk. Minn Freudian slip. Mela tajjeb. Minn Freudian slip beda kollox. Isma' terġa' tmur fuq il-palk issa jew se tagħmel. Ma nafx ngħidli. Imma probabbli iva. Għax il-palk fil-verità huwa sabiħ. Fimt? U jiena ġej mill-qabel aħna konna rridu nippreparaw kollox aħna, ġifieri meta konna żgħar il-palk tittarma inti, tittamel il-dinti, jekk titiddawl tiġibu inti. Aħseb wara issa li hu lest hu. Ġifieri jiena tgħidli ejja doq, ejja kanta jien nitla' nagħmel hekk konsib is-sound. Fimt? Isbaħ. Imma ġotam issa m'għadux ġotam ta' dak iż-żmien. Probabbli ma narmax jikwen. Le fis-sens, le se nitkellem fuq l-artistrija. Fimtek. Qed tikteb ukoll? Għalissa xejn, bħalissa xejn. Imma ħanajdu l-biraħ, għattek diġà l-biraħ konna l-tajna, il-biraħ l-tajna, ġifieri dawk kienu reminiscing, negozjati, strategiji, ma mxej, ma nistax ngħidlek, u laqas jekk hemm ma nistax ngħidlek. Kemm ħelu għatlek kollox u għatlek xejn, mhux vera. Għatlek ħafna. Ma kontu mela ħantik kif jiena esperjenza dawk is-sentenzi. Il-tajtu l-bieraħ. Kontu tajt nagħmluha, hemm uħud minnkom illi huma naqra iktar persważi minn oħrajn, jekk Gary perswas. Ħanaraw comeback ta' Screen Daisy. Le Gary perswas, dik għadej. Ħanaraw comeback ta' Screen Daisy. Jista' għar, ma tix nikkommetti għalissa, ma importax. Ħanajdlek għalfejn ma tix nikkommetti għalissa, għax jiena bniedem li jekk ngħid xi ħaġa ssir. Għana ma nistax ngħidlek iva, għax jekk ngħidlek iva ħassir bil-fors, tifhem? Imma tħoss li wasal il-perjodu hekk li forsi terġa' tibda tikteb jew. Għadni għasna fuq koll, għadni għasna. Għadni tħajjar fil-verità, jgħet fil-punt fejn għajt, għastra, tajt, ma għasnaf, għaxina nkun, ma għax
ifibni, xtrajt l-apparat, rrit insib post fejn narmaħ, hemm ħafna ifs and buts, tifhem? Ġa xrajt l-apparat. Li kelli, jien xtrajtu dik xi ħaġa oħra, għax mela, ma tfajla tiegħi, tfajla taħdem fit-teatru. U qed nippruvaw nissettjaw proġett fejn jien nagħmilha il-mużika u nikbu l-mużika jiena u flimkien għal-plays li tiktepi. Fimt? Allora qed nippruvaw nagħmlu home studio żgħir, imma m'għandniex post għalissa, ġifieri it's a long term project. Inti ddoq ukoll? Mhix virtuoso, imma noti nafhom hu. U bil-computer, bis-software tista' tiktibhom hu. Ħadd ikkomponi magħha. Eżatt, nippruvaw. Tkun impertinenza jekk nistaqsi it-tfajla minni. Lien Abela? Liena Bela dik li L-attriċi. Liena Bela, tara ritratta Liena Bela. Attriċi. Attriċi imma wkoll tikteb, mettajt. Għaxi, mela, kienet marret l-Università, l-Ingilterra, East 15, għandikun, u tamil devising jgħidulu. Teatru devised huwa fej l-atturi ikollhom l-istorja. U bejnietom, jisu bħal ma namlu ħala bil-mużika, imma teatru. Ġifieri, jiġu fl-imkien, le mhux dak naħseb taħħa li mi, derġa' fuq tal-ura. Mhux miktuba tajb. Ikteb LWE, N, biss, space N. Space N. Qabbelek, għalax tiġi. Nsibuha ta' għas mhux edem. Għas mhux edem. L-internet, il-kulħat jgħaf. Dik. U ma jaħdmux. U xtib ta' stejjer? Comedy. Kienet taħdem fil-show, xaħġa show, xinu dak, insomma, ma domx jamluħ. Imma għanda ħafna karattri, tifhem, għanda ħafna karattri, dik, ma nafxik għaxrajta li għed. Għatma għajt maħħale. Issa t-tamel xaħġa, u t-diriġi u kol, fimt? T-diriġi xaħġa, ċama, għandikun jisima, sorry, t-namel naqqa reklama, it's St. James, dal-waqt tkun. Tjob id-data u kem jiswa l-biljet fil-galf. Mandiċ għalfin ċama, għala għestinsa ċama. Intu għaddaqatit. Insomma, u tibbawnsja ħafna miħaj, palma nibbawnsja ħafna maħħajena fuq affarijiet ta' mużika, u ġifiri, noqdu nitċajtaw, għallur kol ħagġa li najdila 50 euros, please, bħala konsulenza. U dajem nġildu, nsam taf inti kif iġildu daw nis. U allura diġa qed esplora l-idea. Eżatt, ġviri għandi, in the back of my mind, għandi l-apparat, ġast irridu nsibu naqra, ġviri finanzi jew opportunità fej kolli daqxej spazju, għax biex toqgħod tarma u tħod, mhux wertit. Allora qed nfittxu spazju fej kollox armat, ikollna il-prodott u noqogħdu niktbu. U fil-fatt ħadd semna magħha bħala sound, għaw wara sound, miktar backstage, fimt issa. F'żewġ plays minn tagħha, ġifieri qatt noħdu l-sound u nara. Bħala engineer? Sound engineer jisu, tal-play. Fimt, ġifieri ndaħħal il-mużika u nagħmel hekk. Ġifieri xi ħaġa oħra, fimt tiegħi. Ġifieri apparat għandi d-dar. Mela apparat għandek, il-band li tixtieq tkompli għandek, ix-xewqa għandek. Kiku Ellen Watts x'taħseb li għajlek dal-punt, jew? Għamel li trid. Mela, ismari, il-konversazzjoni kienet vera interessanti, issa għandi l-aħħar mistoqsija li. Ejja. X'marka tixtieq tħalli inti fid-dinja? Naħseb li l-marka hija l-ħajja, ġifieri tiegħi jiena nħoss li bla ma tkunx għamilt ħsara u li eżempju albums lesti, għamilt album, għal-wieħed għandi tnej, hemm recordings ta' tielet wieħed kien hemm recording nofsu lest. Jiġifieri kieku tajt isma' rid tħalli xi ħaġa biex jisimgħuha dejjem, hemm diġà dik. Asna fejn ngħidlek iktar minn hekk għax mhux qed ngħidlek lest jien tagħmel lest, imma minnhom il-qisu minn dak nar l-hemm kollu mirbuħ, fimt kollu over and above, fimt speċi. Mela ġo, ħad gost? Ejja ta' Ħad gost? ħafna.
Għadha għon il-taqaw ħafna, għatma nix li nitkellmu f'daqsek. Għollu nittaqaw bis nittaqaw, ej! Right, nibqaw għaddejn, Ej, xelu, ej! Kien zmini, Għadu kmini, fil-ħodu. Kien zmini, Ej, ma parti minn ħajja, si, jo. Fimt? Ekku. Kieku ma l-tajni xem, ma konx tistidinni, probabli, għax ma konx niġi f'muħħok, għed tifem kif tara inti, tista tara ek? Ek, kien interessanti waqt li kont nirrefletti fuq il-podcast, di kifet najdlek, niftakarni. Diħel fil-bars u għalija kont l-ewwel band Maltija li kella jisu cult status, jew pop cult status, li dik kienu jappartjenu għal bands bħal Naf Bon Jovi ta' barra ngħidu l-waħna. U f'daqqa waħda tindur il-barijiet u tara l-udjenzi kollha jaqbżu jkantaw magħkom u dik kienet esperjenza li kien fenomenu kulturali. U mbagħad jiena wkoll kont mbagħad it-traġett tal-mużika. Allura konna niltaqgħu. Eżatt, xi li tkellimna wkoll eżatt. Niltaqgħu backstage, niltaqgħu waqt xi festival jew hekk. U mbagħad konna niltaqgħu fil-ħodu. Eżatt fil-ħodu. U s-saltajnaw. Eżatt, un bat najt l-istoria kolla, bat kont smajt, la, restaw il-ġota. Un bat issa erġajt rajtek, ħad pjaċir ħafna li erġajt smajt li kont jgħed kanta, insomma. U issa tkellimna? U issa naraw minnem. U issa tkellimna, fimna l-xurxin iktar, għax għatma tkellimna, ekki na inti le. Ekku. Stiemona deep, l-lum tħanna na deep, mux deep. Ma kienet, kienet konversazzjoni autentika ħafna. Seta ma kienx xaw il-kamera, zax konna nitkellmu l-istess. Konna nitkellmu l-istess żgur, għax normali jew tkellimna. Mela, Ġo, grazzi ħafna. Grazzi inti tal-li għaddejt l-podcast. Nirringrazzja lilkom nittama li ħattu buzz, tisemaw il-daġganta u hekk. U nixtieqlek kull ġejjeni, kull suċċess fil-ġejjeni. Kun taf jekk kun se nerġa' nagħmel xi ħaġa mela issa. Nibatlek. Tajjeb. Ciao ġi. Ħuħsibek. Narakom. Ciao. Mela tlaqna.